1300 hija ċifra ta' persuni f'Malta li għadhom qed jistennew post tal-housing. Dan ifisser li 1300 persuna li jaqalaw inqas minn 10,000 euro fis-sena għadhom ifittxu saqaf permanenti fuq rashom. Dan ġie konfermat mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes meta l-ġimgħa filgħodu Net News taqsih dwar din il-problema fejn ħafna ilhom snin jistennew post tal-Gvern u anke ġew imwiegħda qabel l-elezzjoni li għaddiet. Tista' tagħtina ċifra ta' kemm hemm nies li qed jistennew post tal-housing? Bħalissa jidhir li qiegħda madwar 1300. F'Jannar li għadda Rodri Galdes kien ftaħar bil-fatt li f'pajjiżna 80% tan-nies huma sidin ta' darhom u skont huwa allura m'għandniex problemi qawwija ta' housing, meta fil-verità l-lista ta' stennija għal post tal-Gvern għadha waħda sostanzjali. Apparti dan Galdes ftaħar li bħalissa qiegħed isir investiment u qegħdin jitħabbru diversi inċentivi ġodda. Iżda naqas milli jgħid li għalkemm il-waiting list tal-post tal-housing naqset, ħafna minnhom għadhom ma daħlux fil-post imwiegħed lilhom għaliex il-post għadu mhux abitabbli. Qegħdin nibnu numru ta' appartamenti diġà hemm nies li jibbenefikaw u daħlu jgħixu fl-appartamenti l-ġodda l-investiment fil-qasam tal-proprjetà ħajibqa' għaddej. Fl-aħħar xhur bosta nies li tkellmu magħna saħqu li ilhom jiġu mwiegħda post biex imorru joqogħdu fih saħansitra sa minn qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2017. Bir-risposta tal-Gvern Laburista tkun dejjem waħda li l-ittra tal-allokazzjoni ta' post intbatet, madankollu xorta waħda l-post għadu mhux abitabbli. Min-naħa tiegħu Ivan Bartolo l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Akkomodazzjoni Soċjali fakkar kif il-Gvern wiegħed li l-lista ta' persuni li qed jistennew post tal-housing kellha tispiċċa kompletament. Iżda sallum nafu li din kienet biss weda oħra tal-Partit Laburista għaliex numru sostanzjali ta' applikanti għadhom qed jistennew post tal-housing kif ikkonfermalna Rodri Galdes. Id-Deputat Nazzjonalista għalinna li meta applikant jibda l-indirizz tad-dar, il-fajl tiegħu jingħala awtomatikament u allura jitqaċċat mill-lista. Jekk inti tibda l-indirizz, inti tispiċċa awtomatikament mill-lista. U ħafna bnedmin ma jkunux jafu b'din fil-fatt jien meta jċemplu li jgħidu li jisma' għandi dal-fajl imma ċert li il-fajl għadu miftuħ, niċċekkjaw mal-awtorità tad-djar u nsibu li il-fajl ikun għalaq. Għaliex min qiegħed fil-sastennija ma jkunx jaf illi il-fajl tiegħu ingħalaq. U allura tajjeb illi il-bot milli nilagħbu biċ-ċifri tajjeb illi mhux biss naqdu lil persuna li għaliex qed tfittex l-akkomodazzjoni soċjali inti biex tapplika ma taqbadx iktar minn 10,000 u llum bħalma għedna l-bieraħ hux vera jekk inti ma taqbadx ċertu ammont ta' flus inti qed tgħix fil-faqar. Ivan Bartolo għalinna wkoll li għalkemm wieħed jiġi mwiegħed post tal-housing ma jfissirx li jista' jidħol fil-post b'mod immedjat. Dan għaliex ħafna postijiet tal-housing li huma diġà mwedin għadhom lanqas biss imbnew. Qabel l-elezzjoni qalulna iffirmaw ħafna kuntratti, però sissa ħafna minn dawk li firmaw il-kuntratti ma semgħu xejn iktar. Ġifieri jew inkella ħantukom iċ-ċavetta lejn is-sena d-dieħla 2023. Ġifieri n-nies minn għalihom tiġi l-elezzjoni u tnejn ta' wara ħajjidħlu f'post ġdid, imma mhux il-każ. U din hija tbatija żejda fuq min ifittex l-akkomodazzjoni soċjali. Desiree Grek, Net News.